Hello tfal, bħalma tafu diġà, aħna ma nistgħux noħorġu mid-dar tagħna u għalhekk laqas Knisja ma nistgħu immorru. Minħabba f'hekk, aħna qegħdin nistednukom biex fid-djar tagħkom issibu spazju, post fejn isservi għalikom u għall-familjari tagħkom fejn titolbu. Spazju fejn ikun Knisja żgħira fid-dar tagħkom. Jiena u sħabi diġà għamilna l-Knisja tagħna. Din hija l-Knisja fid-dar tiegħi. Din hija l-Knisja li għamilt fid-dar tiegħi. Din il-Knisja li għandi jiena fid-dar tiegħi. Il-Knisja li għamilt jien. Din hi l-Knisja li għamilt fid-dar tiegħi. U din li għamilt jien. Ġukom tfal biex intom ukoll tagħmlu l-Knisja fid-dar tagħkom u jbatulna rittratt tal-Knisja tagħkom fuq l-email address katekizisinggozo@gmail.com biex aħna nkunu nistgħu intellewu fuq il-paġna tal-Facebook tagħna. Ħaġa tal-aħħar, tafu li aħna bdejna ġimgħa speċjali għalina l-insara u għalhekk aħna se ntellu filmat fil-jiem li ġejjin fil-5 ix-xirka, ġimgħa l-kbira u f'ħadd il-għid fuq il-paġna tal-Facebook tad-Diocese of Gozo fejn hemmhekk intom it-tfal tkunu tistgħu tgħixu dan iż-żmien b'għod iktar tajjeb. Niltaqgħu.